Politika f'Malta ma tibqax politika biss tal-klim, imma tkun politika tar-riżultati. Chris Fern huwa kirurgu tat-tfal, jaħdem bħala consultant pediatric surgeon fl-isptar Mater Dei. Ilu jaħdem ta' tabib u kirurgu għal dawn l-aħħar 25 sena. Chris studja San Luigi u l-Università ta' Malta minn fejn gradwa fil-medicina u fil-kirurġija fl-1987. Wara sar Fellow of the Royal College of Surgeons of Edinburgh u ħadem f'numru ta' sptarijiet ta' tfal fl-Ingilterra fosthom fil-Great Ormond Street ta' Londra. Chris huwa wkoll lecturer tal-kirurġija fl-Università ta' Malta u eżaminatur tat-tobba, għamel perjodu wkoll direttur tal-Malta Institute for Medical Education. Chris Fern huwa chairperson ta' Celebrities for Kids li hija għaqda volontarja favur id-drittijiet ta' tfal. Meta kien student, Chris kien jimpenja ruħu f'numru ta' qdiet fosthom dawk universitarji, sportivi u politiċi. Fil-fatt kien involut fil-qasam taż-żgħażagħ tal-Partitu Selva għal numru ta' snin bħala Segretarju Ġenerali tal-Federazzjoni tal-Qdiet taż-żgħażagħ Maltin u wkoll bħala uffiċjal fil-Kunsill tal-Istudenti Universitarji il-KSU u fl-aqda tal-Istudenti tal-Mediċina l-MMSA. Kien jilab il-volleyball mal-Eloysians, għandu l-Green Belt fil-ġudo u għadef fil-regatta tal-1986. Huwa miżewweġ lill-Estrid u għandhom tliet titfal, Dawn, Julian u Rayfil, u Ming huwa l-kelb li jagħmel parti mill-familja. It-tabib Chris Fern huwa kandidat laburista fuq it-tielet u fuq ir-raba' distretti elettorali għall-elezzjonijiet ġenerali li jmiss.